Live ma issa wkoll fuq Skype il-Membru Parlamentari Ewropew Dr. Roberta Metsola. Dr. Metsola, grazzi ħafna. Se nistaqsik l-istess mistoqsijiet li staqsejt il-Dr. Dalli fl-istess ordni. Ħanibda. Semmi li tliet affarijiet li l-poplu Malti qed igawdi minnhom grazzi għall-Unjoni Ewropea. Qabel xejn nixtieq nirringrazzja lil kull min qed jipprovdi servizz Malta Għawdex waqt dan il-perjodu. Tliet affarijiet ħansemmilek għalija l-Ewropa mhijiex Brussell, hija n-nies. L-ewwel nett tliet eżempji, Luke pereżempju kien student l-MCAST, proġetti Ewropej li saru f'dak il-post, igradwa mar jaħdem f'kumpanija tal-elettronika propju li hija Malta għaliex tħanna fl-Unjoni Ewropea. Hemm eluf u eluf ta' studenti bħal Luke. It-tieni nett familji bħal Martes bit-tfal tagħha iħobbu l-ambjent, jimorru jowmu fl-ibħra li tnaħtfu minħabba l-fatt li aħna tħallna fl-Unjoni Ewropea, playgrounds miftuħa li tfal normalment ikunu jistgħu jilagħbu fihom. Kollox grazzi għall-Unjoni Ewropea. Tielet, il-programmi soċjali li taqa' ma' ħafna nies li kieku ma kinux għal dawn il-programmi soċjali bi flus tal-Unjoni Ewropea kienu jibqgħu emarġinati mill-komunitajiet tagħhom ma mmurx f'komunità fejn ma jsemmux dan il-programmi soċjali. Semmi li żewġ affarijiet li għamilt inti bħala MEP u li minnhom gawda l-poplu Malti. L-ewwel nett naħseb il-mod kif jiena nħaddem l-uffiċċju tiegħi, hekk kif ġejt eletta jiena bażi permanenti kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex għamilt mezz li kull min għandu bżonn opportunitajiet fuq livell Ewropew, fuq kull min irid ikun jaf proġetti bil-fondi Ewropej, kif jista' jibbenefika minn dawk il-fondi kemm fis-settur pubbliku bħal kunsilli lokali kif ukoll is-settur privat, jiena araf kif nista' nuża l-uffiċċju tiegħi bħala dak ta' membru tal-Parlament Ewropew biex inwassal u ngħin f'din l-informazzjoni. It-tieni nett fil-qasam tal-edukazzjoni jiena ħdimt biex jitwessa dawk il-programmi li minnhom iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin jistgħu igawdu. Pereżempju l-programm Erasmus, pereżempju dawk l-scholarships li n-nies li huma daqsi jew ftit ikbar minni jiftakru kemm kien ikun diffiċli li aħna nkunu nistgħu insifru barra nistudjaw. Din hija possibilità eluf ta' Maltin u Għawċin gawdew minnha grazzi għall-Unjoni Ewropea. X'qed tagħmel inti biex meta toħroġ il-vaccine tal-coronavirus ma jkunx hemm il-pajjiżi l-kbar li joħduha kollha u jħallu lilna nistennew? Nista' ngħidlek x'diġà għamilt, diġà kien hemm 4 sejħiet għall-mediċini, għall-face masks, għall-lingwanti, etc. fejn għal dak il-Malta setat ma tkunx weħeda biex ikollha aċċess għal dak it-tamir mediku. L-istess issa li qed niddiskutu il-procurement tal-vaccine. Il-kliem huma joint procurement għalfejn għaliex Malta m'hemm bżonn tikkompeti mal-pajjiżi kbar biex ikollha aċċess għaċ-ċittadini kollha għal dan il-vaċin. Li kieku ħanamela ċara ma konniex membri tal-Unjoni Ewropea, Malta kienet tkun weħeda tikkompeti mal-ikbar pajjiżi għal dawn it-tip ta' ventilators, etc. palma diġà saru li huma aċċessibbli għal kull Malti u Għawċi. Ma nixtieq fuq din ukoll inkompli ftit għal fatt li jekk nħarsu lejn l-Unjoni Ewropea u dak li għamlet f'dan ir-rigward hemm miljuni ta' euro li ġew allokati għal kull pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea inkluż Malta. Hemm issa wkoll sta l-Gvern kif ser jintefqu dawn il-flus u għalhekk aħna qed nitkellmu biex ikun hemm iżjed attenzjoni għal bżonnijiet soċjali l-kbar għal min mhuwiex parti mill-iskemi li għandu l-Gvern għal biex insalvaw il-linji tal-ajru allura il-ħaddiema mal-kumpaniji tal-ajru. Meta nitkellmu fuq il-protezzjoni tal-konsumatur, meta nitkellmu fuq is-sidien tan-negozji, għalfejn ftit minnhom għandhom il-wage supplement u ftit minnhom mhumiex eligibbli. Dawk m'għandhomx familji wkoll u minn hawnhekk ukoll nirringrazzja lis-sidien tan-negozji li verament iħarsu l-impjegati tagħhom daqs il-familji tagħhom għaliex f'dan ir-rigward, f'din is-sitwazzjoni hemm bżonn li nagħmlu ħafna u ħafna iżjed biex il-flus li qed jinnegozja l-Gvern, biex il-flus li qed nivvutaw aħna imorru fil-bwiet ta' kulħadd. Se jkollna ngħidlek mill-ewwel biex tirrispondi aktar fil-qosor għax mhux se nilħaq nagħmellek l-istess mistoqsijiet li għamilt il-Dr. Dalli. Ejja ngħidu li għada jkun hemm dgħajsa mimlija immigranti fiż-żona ta' salvataġġ ta' Malta li għandhom bżonn min isalvhom. Fil-fema tiegħek x'għandu jagħmel il-Gvern? Ara għalija kull deċiżjoni politika hija ispirata mill-prinċipju. L-ewwel nett hemm bżonn li jiġu salvati l-ħajjiet tan-nies.
It-tieni, meta nitkellmu dwar il-ħajjiet u s-saħħa, dan ma jistax ikun ballun politiku, la bejn il-gvernijiet, la bejn il-politiċi, bejn ħadd. Aħna għandna obbligu morali bħala umani li nsalvaw il-ħajjiet, dawn huma persuni li jaħarbu minn pajjiżhom, xi kultant jispiċċaw vittmi ta' traffikanti tan-nies, għandna obbligu legali wkoll, la darba dawk l-obbligi jiġu rikonoxxuti u mbagħad irridu nsibu soluzzjonijiet permanenti biex nindirizzaw din il-pjaga. X'għandha mill-Unjoni Ewropea? L-Unjoni Ewropea l-ewwel net f'dan ir-rigward meta nitkellmu bil-populiżmu f'dan is-settur, f'dan is-suġġett jista' jkollok impatt negattiv ħafna. Tista' tirbaħ il-voti in the short term imma l-impatt negattiv permanenti huwa kbir. U dan hu dak li jiena nemmen dan hu dak li l-Partit Nazzjonalista jemnu. Fl-Unjoni Ewropea jiena ġejt inkarigata biex nikteb ir-rapport f'isem il-grupp politiku tiegħi propju fuq l-immigrazzjoni ma kienx faċli l-an tiegħi kien biex nisblokka l-impass li ilna fih għal dawn l-aħħar snin. X'qed ngħidu? Għandna bżonn li kull stat membru u hekk irnexxieli nagħmel bir-rapport tiegħi ikun madwar il-mejda u jerfa' r-responsabilità li l-persuni li mhumiex eliġibbli għal protezzjoni jiġu ritornati. Li dawk il-pajjiżi fl-Afrika li rridu nagħmlu ftehimiet magħhom u dawk il-pajjiżi minn fejn jiġu l-immigranti jridu jkunu lesti li jieħdu n-nies tagħhom lura. Li jkollna iżjed responsabilità u riżorsi li jingħataw lil pajjiżi li jintlaqtu l-iżjed. Hemm pjan fuq il-mejda, issa hemm bżonn li naġixxu, imma rridu naġixxu konsistenza u f'dan ir-rigward nixtieq li meta xi kultant ikun hemm u xi darb'oħra jkun hemm emenda li taffettwa direttament lil Malta, ikollna delegazzjoni laburista li hija konsistenti, mhux bħalma kellna ftit tal-ġimgħat ilu fejn għandek 4 deputati laburisti li jivvotaw b'3 modi differenti. X'tippreferi il-laqgħat kif kontu tagħmluhom qabel, ġirid tissifer u tiltaqa' ma' kulħadd hemmhekk, jew bit-teleworking kif qed tagħmluhom issa minħabba l-virus? Ara, it-teleworking huwa effettiv sa ċertu punt, jifrankalek il-ħin milli tmur minn laqa għall-oħra, imma xejn ma jbiddel il-laqat wiċċ in wiċċ. Jiena nimmissja l-house visits, nimmissja żjarat lill-SMEs, nimmissja l-postijiet ta' xogħol, nimmissja li nitla għawdex u niltaqa' mal-awċin li tant dejjem hemmnu fl-Unjoni Ewropea, anki fil-kampanja li jien tant ħdimt fiha u naf kemm għawdex igawdi u gawda mill-Unjoni Ewropea. Hemm bżonn li nagħmlu iżjed fir-rigward ta' għawdex u hemm bżonn li nagħmlu iżjed biex dawk il-laqat li konna tant nozzu nerġgħu nkunu nistgħu nagħmluha. Bl-Unjoni Ewropea fil-fema tiegħek Malta kisbet aktar indipendenza jew tilfet l-indipendenza? Ara, għalija meta nħares lejn l-Unjoni Ewropea nara dawk li d-deċiżjonijiet li inti trid tieħu fuq livell Ewropew. Imma deċiżjonijiet li inti trid tieħu wkoll fuq livell nazzjonali fl-aħħar mill-aħħar il-gvern huwa accountable lejn il-poplu Malti u Awċin. Ma jekk tħares pereżempju lejn il-petizzjonijiet li l-menti li n-numru ta' Maltin u Awċin għamlu tul dawn is-snin meta ħassew li kien hemm xi regola miksura fil-konfront tagħhom, anzi f'dak ir-rigward naħseb li l-indipendenza tagħhom żdiedet. L-aħħar mistoqsija, x'inhu l-irwol tar-raġel tiegħek f'din l-istorja kollha? Ara, naħseb jiena aħna għandna familja kbira kif tista' tara fir-ritratt. Għandna 4 titfal, 4 subien, ħafna differenti minn meta aħna trabbejna, raġel tiegħi tifel waħdu u jiena kelli żewġ ħuti bniet. Kif tistgħu taraw ukoll dawn huma subien li jilagħbu xi kultant bil-goff u t-tielet wieħed spiċċa bil-ġibs u l-krozzi ftit tal-ġimgħat ilu imma m'hemmx tagħmel din hija l-ħajja tal-familja bħalissa qed inżomm lir-raġel bil-bib ta' warajja magħluq biex ma jidħlux it-tfal jittantawni imma din hija l-ħajja ta' familja kulurita tlajja u nżul imma naħseb bħal kull familja oħra. Bħalissa qed iżomm il-bib tal-kamra magħluq warajk? Ma tafx kemm hu diffiċli u kemm hu storbju. Ma nistax inkun naf għax m'għandix tfal. Dr. Metsola, grazzi ħafna lejli tajjeb u grazzi tax-xogħol li qed tagħmel. Aħna se nieqfu għal waqfa qasira meta niġu lura tingħaqad magħna l-Kummissarju għall-Ugwaljanza għall-Unjoni Ewropea Helena Dalli u twieġeb il-mistoqsijiet tiegħek il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Dr.